Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale iddeċidiet li ma tismax xhieda li kienet se tingħata minn Keith Schembri, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru, f'kawża ta' libel kontra l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Dan wara li Simon Busuttil u l-membru parlamentari Ewropew David Casa f'April li għadda għażlu lill-istess maġistrat biex jinvestiga allegazzjonijiet li jagħmlu kontra l-istess Schembri. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Maġistrat De Pasquale qal li peress li l-istess qorti preseduta minnu għandha rikorsi ppreżentat minn Simon Busuttil u David Casa bħala maġistrat inkwerenti u peress li l-mertu jista' jkollu relevanza fuq il-każ imsemmi ma setgħetx tisma' xhieda bil-konsegwenza li kellu jipposponi smigħ għax-xahar id-dieħel. B'reazzjoni, is-Sur Schembri qal li kien fl-awla lest biex jixed u jesponi l-gideb kollu li sar fil-konfront tiegħu minn Simon Busuttil u staqsam għaliex ma jridux jitla' jixed. Intant f'każ ieħor ta' libel li l-Ministru Konrad Mizzi kien fetaħ lil Daphne Caruana Galizia, żewġ il-blogger Peter Caruana Galizia talab fil-qorti li jitwaqqgħu il-kawżi ta' libel kontra martu. Kumment li wassal għall-avukat ta' Mizzi jistaqsih għala qed jitlob li jitwaqqgħu il-każijiet meta f'każi oħra kien hemm l-appell tal-familja ta' Caruana Galizia biex dawn ma jitwaqqgħux biex skonthom toħroġ il-verità. B'reazzjoni, il-Ministru Konrad Mizzi, li wkoll kien fl-awla biex jagħti x-xhieda tiegħu, innota fuq Twitter id-dikjarazzjoni ta' Caruana Galizia u żied jgħid li l-libel infetaħ minnu minħabba allegazzjonijiet mhux minnhom fil-konfront tiegħu. Mistoqsi jekk il-provi dwar dak allegat fil-kitbiet ta' martu u x'se jġibhom mill-laptop tagħha, Peter Caruana Galizia sostna li l-laptop ma jafx fejn hu.